Taqsima ġdida fih dan l-Awtorità tad-Djar ser ikollha r-responsabbiltà li tirregola s-suq tal-kirjiet privati. Dan wara li l-liġi l-ġdida tal-kera li għaddiet mill-Parlament aktar kmieni dan ix-xahar tat mandat lill-Awtorità biex tkun ir-regolatur tal-liġi l-ġdida tal-kera. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-kap eżekuttiv għall-Awtorità tad-Djar, Leonid Mekej, għal kif taqsima fih dan l-Awtorità ser ikollha 4 responsabbiltajiet prinċipali. Ewlenija fosthom hija li tassigura r-reġistrazzjonijiet ta' kirjiet mill-1995 il qudiem. Reġistrazzjonijiet li jistgħu jsiru online u li dwarhom ser titnieda kampanja ta' informazzjoni fi żmien li ġej. Dwar dan One News tkellem mas-Sinjura Romina Fenek li ser tkun qed tmexxi din it-taqsima. Ħajkonna sezzjoni li ħadd iħossib ir-reġistrazzjonijiet tal-kirjiet fejn hemm bniedem apparti li jista' jirreġistra online jista' jiġi hawnhekk jingħata l-informazzjoni meħtieġa fuq il-liġi kif ukoll ngħinuh jirreġistra permezz tal-aġenti tagħna. Intant tilwin fuq spejjeż bejn is-sidin u l-inkwilini jistgħu jiġu riferuti quddiem bord ta' arbitraġġ. Nies li għandhom kuntratt irreġistrat jistgħu jresqu ilment qudiemna jista' jsir kemm online u kemm jekk jiġu hawnhekk sabiex jitressqu quddiem il-panel sa massimu ta' €5,000 fejn hemmhekk kemm jista' jkun ħankun qegħdin innaqsu anke iż-żmien sabiex tittieħed deċiżjoni fuq dawn it-tilwim. Dan apparti li sezzjoni minn din it-taqsima ser tieħu ħsieb li tinforza l-liġi u twettaq monitoraġġ fuq is-suq kollu. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet, is-Segretarju Parlamentari għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrik Galdes qal li permezz ta' din il-liġi ser jiġu salvagwardjati drittijiet tas-sidien tal-proprjetà u l-inkwilini. L-iskop tagħna kif kien ħabbar il-Gvern huwa li jkun hemm entità bħal mija l-Awtorità Djari diġà wkoll għandha s-struttur tal-qasam tad-djar f'idejha, imma ħaltana tal-rwol ġdid li toffri dilajnuna u tiffaċilita l-proċess marbut mal-liġi tal-kera. Il-liġi ġdida tal-kera ser tidħol fis-seħħ mill-ewwel ta' Jannar li ġej. Kull min għandu bżonn informazzjoni u linji gwida dwar reġistrazzjonijiet jista' jsib kollox fuq is-sit rentregistration.com.mt. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.